Minkejja l-isfidi li l-industrija tat-ton qed taffaċċja matul din is-sena kawża ta' sitwazzjoni preżenti fis-suq fl-Asja l-iktar fil-Ġappun, is-sena l-oħra din l-industrija rat tkabbir ta' 40.7% fil-produzzjoni tat-ton. Dan ħareġ minn ċifri li tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika. L-industrija ġenerat dħul totali ta' 319.4 miljun euro li jfisser żieda sinifikanti ta' 92.4 miljun euro meta mqabbel mas-sena ta' qabel. Madankollu l-ispejjeż olew ukoll hekk kif ir-riżultat żieda marġinali fil-valur gross fl-industrija meta mqabbel mas-sena ta' qabel. Dawn iċ-ċifri segwu l-iżviluppi fis-suq Ċiniż wara l-ftehim li ġie ffirmat bejn Malta u ċ-Ċina biex ikun hemm aktar esportazzjoni ta' ton Malti lejn iċ-Ċina. Dan l-iżvilupp żied fil-valur gross tal-industrija minn 81 miljun euro fis-sena 2022. Matul l-2022 pajjiżna produċa 15,816 tunellata ta' ton bżieda ta' 2,267 tunellata mis-sena ta' qabel li 95 minnhom kienu esportati lejn il-Ġappun. B'kuntrast, pajjiżna importa mal 10,618 tunnellata ta' ħut is-sena li għaddiet, żieda marġinali fuq l-importazzjoni tat-ton fl-2021. Il-kap eżekuttiv tal-Aquaculture Resources Limited Charlon Guder b'sodisfazzjon qal li din l-industrija se tkompli tikber minkejja diversi sfidi li qed taffaċċja u għażid jgħid li t-ton ta' Malta huwa meqjus bħala n-numru wieħed fil-Ġappun u għassemma il-ħidma u l-investiment kbir f'dan is-settur.